Illum bi pjaċir miegħi għandi lil Adrian. Adrian illi illum sar magħruf ma' kulħadd, man-nies li qegħdin l-università u man-nies illi qegħdin fit-triq u man-nies illi huma kbar u maż-żgħażagħ u mat-tfal ma' kulħadd. Irnexxielu jikkomunika b'mod straordinarju ma' kulħadd. Inti kont niedem illi kont aħrax ħafna fuq l-immigranti u kont ħafna aħrax fuq ukoll fil-verità. Naqblu ma. Fil-fatt, fil-fema tiegħi tkun daqsxejn mhux aħraġ disciplinati, fil-żmien il-Marsa kienet għaddejjem żminijiet diffiċli, il-ħażin jibqa' ħażin u t-tajjeb jibqa' tajjeb, però kont nimmaneġġja l-affarijiet estrem ġifieri. Ma wieħed kien jkunu jaħlu kollha, pereżempju ma tnejn tlieta kienu jaħlu kollha. U li kont tarani kif jgħidu demonju għax ħafna nies jarawni hekk. Ma jimpurtax. Imma jiena llum il-ġurnata nipprova niltaqgħu ma' dawk in-nies illi jgħidu li għax meta niltaqgħu magħhom nindunaw. Illi fil-verità ma tantx hemm differenzi ta' bejnietna. U fakkartni le ma xofi. Però inti qed li kont razzist. Illum għaliex m'għadekx razzist? M'għadniex għax ma nistax titfal kulħadd keffa waħda, veru hemm minnhom mhumiex tajbin, ħalluna jħżiena xi l-ħażin alla biss jafu, però hemm minnhom tajbin ukoll. Ġifieri xorta min jagħmel ħażin jibqa' ħażin, però ma tin li jagħmlu ħażin ukoll. Fimxiet ngħidlek ġifieri li jagħmlu ħażin huwa ħażin għal kulħadd. Però mal-wieħed ma jridx jieħel kulħadd. Imma Adrian, hekk tippermetti li nsaqsik. Inti kont qed li wkoll għax bdejt intaqa' magħhom ukoll, bdejt tagħmilha magħhom. Qed li għandi ħabib ara ikun hemm xi biċċa xogħol għax bħalissa jgħabla xogħol hekk li ġifieri inti tipprova tgħinhom il-daw issa wkoll. Ara min-naħa l-oħra kif mort. Ara min-naħa minn razzist għalli qed tipprova tgħinhom. Jiena kont noqgħod fuq li jgħidu lin-nies xi kultant u hija ħaġa żbaljata. Trid tara affarijiet bajnejk. Jiena ma ġi fuq il-Facebook kont nisma'u dal-affarijiet, però qatt ma ġie l-ebda Musulman jgħidli biex inneħħi s-salib jew kontra r-reliġjon tiegħi qatt ma kienet dik. Adrian, jiena waqt qed inħares lejk qed nara jdejk bħalissa u jiena dawk l-idej rajthom ħafna drabi mingħand ħafna nies minn kull aspett tas-soċjetà. Dawk huma idej mimlijin b'injezzjonijiet ta' droga. Vera li qed ngħid? Forsi ma jifhimx dak huwa fejn kont nittaqab qabel b'injection bil-heroin, kont kelli vizzju dom ta' xi snin fih. Kont f'pożizzjoni kif qed nara minn idejk li ma kontx issiba l-vina inti. Fil-fatt għadni tal-lum ma talix vina. Imma l-lum ma tieħux, illum m'għandekx il-problema. Le, il-snin ma nieħu xejn. Anzi, jiena kontra l-firmu dal-affarijiet, jiena aspanador għal-żomma. Alla jbierek, nammirak Adrian, vera nammirak. Għax li toħroġ mid-droga mhuwiex ħaġa faċli, kif taf inti. U dawk li qegħdin fil-vizzju iħarsu lejja x'jiena daqskemm kon gravjen ftit kienu. Ġifieri jiena kont dak il-punt li allura ħanaqtalek idek u bdejt ninkwieta mhux ħan iġib bejt waħda, kif ħan jieħu bejt waħda. Ġifieri di ħan nifhimha mhux jiena xi nifhimta. Għax għattili tiġa, imma ħajifmu għan-nies. Adrian kien tant gravi illi meta qalu lu tawlu jdejh ħabba l-istat li kien ġaba fija ħabba l-injezzjoni ta' droga u qal aħjar noqgħod attent li ma jmux jaqtaw ili u ma nkunx nista' nieħu droga għax inkun bidej waħda. U allura mbagħad dor tal-saqajk mhux vera. Għaxa b'saqaj waħda u b'żewġ idej xorta nkun nista' nieħu. U f'saqaj kellek l-għadam jidher mhux vera kellek. Dak li tnorijeli. Orijeli, mela, dak li torijeli. Inkredibbli, Madonna. Issa dika meta fiqet, tittara? U dejja fej u meta kont tilħaq. Ħadu paċenzja bija l-infirmiera. Nselmulhom minn hawn in-nies li jaħdmu l-ħabs. U kelli ners ta' Karnaġġjon skuru, kollha kien paċenzja bija, apparti l-Malti. Istrina. Jiġifieri meta hemmhekk mort u sibt is-swed għax mhux ngħidilhom għall-Karnaġġjon skur. Suwed. Anka fiċ-ċella minn kelli tnejn minnhom, qatt ma sitt problemi. Kont toqgħod fiċ-ċella ma' żewġ suwed, jiġifieri.
Iva, u ma Serbjan, aħna konti forensik kienu erbaħ dejb miegħi. Konna erbaħ kamra. Il-fatt li inti tkun tinjetta kif qed tgħid li inti stess imbagħad illum il-ġurnata Adrian qed jarawna ħafna żgħażagħ il-lejla u ħafna tfal. Ħantik iċ-ċans, please ħudu. Edilhom xi ħaġa fuq id-droga, Adrian. Kellu bżonn m'għandux moħħ kif kelli għax jiena meta jgħidu li xi ħaġa tagħmel jiex kont iktar nagħmilha, però kif intkom, qegħdin kif intkom, meta intom tmissu ma' xi ħaġa, anka xi ġort li taħsbu li il-vizzji kollha ħżiena, anka dak li biex il-għajn kos sibtu l-ħadd, deka huwa ukoll vizzju, il-ġanki mhux dak biss li jittaqqaf, il-ġanki huwa dak kollu, huwa kull min jiddependi minn xi ħaġa. Is-senti meta tkun bla vizzju, tkun tgħix kif trid inti. Meta inti jkollok vizzju ħadd tiġi tgħix kif iriduk in-nies, għax inti anke l-iktar nofs bniedem tiġi bżonnu u jagħmel dak li jridu, speċjalment l-tfajliet. It-tfajliet jispiċċaw jagħmlu affarijiet li ma jridux, min jaf kemm jixtiequ qatt m'għamlu ċertu affarijiet u mbagħad jagħmluhom. Marra ma jħelma moħħa taf xi ħed. Ekku, mela, il-prostituzzjoni, u di m'hemmx sinjuru fqir u bravu ignorandina tiġri lil kulħadd. Jiena meta kodni ma kull tip ta' nies, anke ma' nies ġifieri li minflu biex jakku bl-ingravata, ġifieri di m'hemmx klassi, m'hemmx età, m'hemm xejn. Tagħmel kulħadd. U tispiċċa tagħmel kollox għalija. Tagħmel kollox għalija, Adrian. Użat kollox tagħmel għalija, jiena fimni għaddejt ħafna affarijiet. Adrian, inti kif qatt ma żżewwiex tajt? Forsi, forsi qatt ma sibsi dak ix-xaħat kif jgħidu bl-Ingliż. Right person, right woman għalik. Zwieċ demet li jintaqqa ġet sabiħ, pero demet li jkun sforzatu jisuna bil-fors daka jitkisser malaj, ma jek jintaqqa. U taħseb li darba tiżżewweġ jew għadek żgħir 40 sena għadek żgħir. Qatt ma ngħid qatt, tifhimna qatt ma ngħid qatt. Jiġifieri ikollok xi sbaw ikollok tiżżewweġ ma teskludix. Għandek tfajla jew laqqas jiġifieri liberu llum. Għalissa nintaqa' ma' persuna daqsxejn speċjali. Nawguralek mela. Persuna speċjali bħalek qed tintaqa' ma' xi ħadd speċjali. Però rrid nassigurahom li telespettaturi mhux naqtahom bil-programm, mhux naħħalli kod ma' persuna naqtaġhom il-programm għax konsegwenza kienet daqsxejn konna niġġieldu spiss, però issa mhux 6 persuni li aċċettatni fil-programm kollu. Tajjeb, għandna nservu l-obraża għax hemm ħafna nies vera ikunu qed jistennew, kif vera jkunu qed jistennew. Kien hemm ukoll Goofy. Morru Goofy. Allora nagħmilha xi ħaġa biex forsi ma jarfux. Nara. Ma tintarafx Goofy da? Meta tittaqa' man-nies speċjalment dawn li jsegwuk huma ħafna, kienet qisha l-kelba tagħhom di mhux il-kelba tiegħek biss. Kienet speċjali. Ammirajtek, ma vera ammirajtek dikinhar. Kont rajtek meta mietet. Kont mort ġejtaw tgħidilhom in-nies, għedtilhom jiena ma nixtieqkomx tikbu. U jiena mhux se nikbi qudiemkom, però jgħid il-verità kpejt inti mhux ma kpejtx. Mhux qudiemhom qed ngħidlek. Mistoqsija diffiċli. Mistoqsija diffiċli. Għax-xorta, il-nies ma rridx nagħhom li issa d-ditlhom ta' Goofy dispjaċija Marija, li mhux ħan rispondija. Jiena nies qed nagħhom per-ħajn pjuttost għax jiena li nagħmel ma nagħmlux għall-views, ma nagħmlux għall-profit. Jiena għax irrid nagħmlu verħan, ġifieri kollha ħafna affarijiet li jdejquni. Ġieli forsi nkun l-iktar mdejjaq ta' Malta, ma xorta nagħmlu program. Xorta rrid nagħmlu. U inti hekk ġo qalbek għandek li tagħmel in-nies ferħana. U li toqgħod tarhom u toqgħod tgħidilhom what's in the cat u di saret biex tkun taf. Din l-università jużawha, l-Emcast jużawha, fuq il-postijiet tax-xogħol, il-qorti jużawha, saret idjoma ġifieri li inventajt int. What's the cat? What's the cat? What's the kitty meow?
What's the gazzetta? What's the gazzetta? What's the biro? What's the biro? What's the biro? What's the biro? What's the fido? What's the fido? What's the fido? What's the naughty? What's the Imma mhux missa saru fuq kollox jagħmluha. Jekk tedilhom għandi bżonn kuntratt, il-qorti jgħidulek what's the contract. Jiġifieri dawru fuq taf inti naħseb u nimmaġina. Anka dik naħseb. U Fonsu l-Fenek issa, ma Fonsu Fonsu l-Fenek. l-Fenek, issa forsi ngħidlek biex iġibu ħanaraw jew ftit kif inur. Kif Mela, inur. tajt iġibu. Iġibu mela. No. Basanna pepta, għaxin edu posti għur ħabba fiġu. Wara xieħlew. Wara xieħlew. Drakis. Dan ġibtu biex speċjalment it-tfal gbar jafu ma jmissewx da sekk il-għu biex. Tfal ħabbu ħafna fimni u apparti li ma jirrispettax it-tfal li ma jkunx bnedem normali għax soċjetà b'saħħitha tfal huma ta' kulħadd. Inti jekk tara tifel qed jaqsam awtomatikament tkun taqsamlu. Inti m'għandekx tfal, u xek m'għandekx tfal inti. Ma fejna fien le. Sewa, imma u allura, tajba, u allura la m'għandekx tfal, isek qed tajt it-tfal ta' Malta u għawdex tħossom it-tfal tiegħek. Eżatt. U aħna jekk jinġolda kollha familja waħda. Kollha familja waħda. Għax ibda biex anka t-tarib nisrani għajdlek aħna l-kolla. Inti Kristu ifisser xi ħaġa li Kristu. Ifim, it-talim tal-Knisja u d-dottrina mettu kollu l-Bibja kont naqraħħa u hekk. U ifim, naqra ħafna u nisma' ħafna reliġjon, però finalment naf li inflazzjoni tal-mieta hija Alla hija Kristu kif iġġibru hekk mal-proxmu. Aħna l-kollu mani, inħennu għal kulħadd. Però naħseb il-Malti huwa ħafna qalbu tajbek li ħafna fuq Facebook ta' jajjar għax jien għamil żmien kont żonn in-nies minn dak barra. Kulħadd kien jgħinni fekta, skantament. U waħda mill-beżat tal-bniedem li jiġi bżonn il-ħadd ieħor ma jgħinux jiena dik is-superajta naf li l-Malti jgħinek anke l-barra ġifieri, naf li l-bniedem jgħinek nagħmlu. Ekku, naqbel miegħek. Inti taħdem fil-bini u tibni. Ejju, manwal fil-ġebel. Dbati jew ħafna dbati. Imbagħad, ta' però tiskanta, meta tħoss il-batija mhux ħafna nies jgħidlek għax qed imbagħad, però nħoss il-bniedem normali, il-ħajja finalment hija borma mor kuċċarina ħellu, titbagħti biex tkun normali. U pereżempju l-boss tiegħek, x'jgħidlek għada għax da għandu impjegat illum famuż. Ma għalfem li jisom bil-kem jihdu pieċir għax Mille mal-min jisibuni fuq il-program. Ija, vera. Għati kbar ti għagġi, bieżek għagġi kbar. U tajab li nsellu kolla l-prodotti li jħobbu ħafna u jarawni anka t-forti jarawna dak il-talin u tal-abbonanti eccetera. U pep jina qabel meta kont dik it-triq kont ħafna kont daw in-nies kont tal-prodotti u hekk. Għax ma tkunx taf min ridlek it-tajjeb u l-ħażin. Meta kont tuħu droga, in-nies ma jifhmuhiex. Ġieli ġejt Audi, ġifieri. Kont għalija kombinazzjoni, kieku ma kienux daw in-nies minn timx jittaraw miegħu. Għax kienu salvawni l-pulizija u tal-ambulanzi, jindem bil-klib kienu telaw għalija ġifieri d-dar u salvawni, mhux darba, tliet darbi. Ġifieri kont mitluf xiex. Ma jien ma kontx naf ġara. Imma tinqom l-istat ġifieri. U tkun ġifieri qed tmut ġifieri. Nkun mejjed u jqajmuni, għamlu hekk. U tkun mejjed minħabba l-injections li tkun qed tieħu ġek. Tkun qed tieħu ħafna xiex, daqqa xiex. Dika ma taqbilix kaptu kif tiġew għaddu. Per eżempju, anka tista' tkun ilek ma' Sevilvina u s-siba tħina. Madon fi. U vera nirringrazzjaw ma jagħmlu ħafna xogħol il-pulizija, tal-ambulanzi, is-soldati. Kollox għalihom u kollox għalihom. Jaraw ħafna. Ma napprezzawhomx fil-fatt biżejjed u qed tajt sew illi għandna inselmulhom. Ma napprezzawx ix-xogħol tal-politiċi, ġifieri daw jiddedikaw ħajjithom il-familja tagħhom. U jinta tafinaj Pep, dawk il-politiċi għandhom inti wkoll tbagħti bħalhom. Taf x'inhi li jitajru ħafna u ma jistgħux jirrispondu għal jekk jgħidu najjaru ma' xi darbit bil-mod tiegħi bil-pulit imma najjaru waqt il-programm.
inti u l-politiċi jgħirukom ħafna u ma tistax tirrispondu l Mux ma nistaw, jien ma nħobx nirrispondi bl-istess ton u bl-istess kultat mibeda u ħdura li għajruni l-ura. Jek tagħmel hekk tkun bħalhom għax affarijiet daw. Taf kien jifekti. Mux għax ignoranti prova tfehmu, pero għaw min, minna biex jiprofa jbaxxi li nafri jina baxx. Jiprofa biex biex forsi jidaxħa ħaġa jiprofa tafku, waqqa kazdufiet għal-maġika l-maħra. Lemma taqbek ma' persuna tajjeb, pero li t-prova, bl-ignoranza tijak, baxxi dik il-persuna, t-prova talmek, li għedem mekkali. Mistaxalija. U la jiprofa ġeldu nisma nis, dik mistaxalija, min jagħmel lifestyle, jienu biex li jagħmluhom, kien hemm min anke prova jqabbad ma' ċertu nies, jienu ma nistaxalija di. Jiena bħala avukat konsulent, dina kollha rajna ritratti l-ewwel maturità bidla u mbagħad ma ben. Għandek xi problema? Dak l-avukat anonimu, dak vera jew inventajtu inti? Ifhem li ma naħsibx li huwa avukat. Ma jċempel spiss fil-programm, u minn hobbu diskanta li tella l-pressjoni ma tantx naqbel miegħu u xbajt nibblokjah, però minn hobbu vera xejlu li l-ħajċebrina joqgħod baqgħet. Ġifieri dak mhux attaparsi, dak vera ġifieri. Attaparsi kif? Tiegħek miegħu inti biex jidħol fil. Kiku miftijem miegħu jiena ma ħalix ċertu affarijiet, ġieli jagħtik xi ċertu affarijiet personali. Li ma nħux gosbihom. Ija, iweġġak ġifieri. Idejjani, għaxin nifhem il-programm biex niċċajta, u ċertu affarijiet personali. U jweħlu tafni, jweħlu fni ġifieri li u dak li affarijiet la ma nkunx xed fem. Ma nafx, ġieli waqgħet taċċajt, jweħlu persuna kont naqal nassa u ma tkunx. U inti tgħix waħdek Adrian, tgħix mal-mami qed li u inti tgħix mal-mami. U x'tgħidlek ommok? Xej, tuħ paċenzja. Imma s-segwik imma jew tgħidlek jieqaf. Ejju, ta' jarawni kol tal-familja, jarawni ħafna, jarawni. U jibatulek u hekk ġifieri. Ejju, u barra jaw il-ġirin jieħdu kol paċenzja bejn selvi l-ommenaw, għax min jibkem jismaw li najja, ma jidu li. Però nirrispettaħom ħafna l-ġirin, speċjalment il-ġoġ tal-laħam, u l-taswit kiem, u l-ġoġ trafista faċċata, dawka kollha ġirin tiegħi. Għax jiena l-parri tiegħi dejjem ibżgħu għall-ġirien, għax il-ġirien l-ewwel massib. Istrina parri interessanti dan li tibża l-ġirien. Jien. Rozgu, jien anka meta kont dik it-triq li tieħu droga ġifieri. Kont tgħidilhom? Kont ngħidilhom ibżgħu li għall-ġirien, ibżgħu li ġirien ara minn minnkom jikkumedjana mal-ġirien. U fil-fatt il-ġirien ġifieri għalik huma importanti kif qed tgħid. Il-ġirien għalija huma daqsta ġewwa, għax li huma dejjem għajnuni. Għaliex xi semmejtu Fonzu il-Fenek? B'xi raġuni semmejtu Fonzu jew? Rajtu isemgħu. Dak hemm storja fuq il-ċiktieb hemm l-istejjer u ta' Fonzu. Ejju, eżatt, ta' Fonzu il-Fenek ta' tfal u preżentika ta' tfal semmejtu Fonzu il-Fenek. Tfal. Ma kietalla ma l-ewwel darba li rajtu li ħriġtu miskin kien imwerwer mill-kelb saru ħbieb issa jew kon imwerwer. Ma dux imwerwer, però xorta nafdaħħom. Għadek mhux qed. U nixtieq dak li għamlu id-diska ta' Fonzu jdoq il-kitarra, ma jbitni mbagħad ħafef. Jagħmlu diska Fonzu jdoq il-kitarra. Fuq hekk ġifieri. Fuq Fonzu, l-Fenek Freedom. Ija, issa nara, għax jagħmlu ħafna video bżed warek, hemm wieħed hemm jienu inġo fih. Ma nafx rajtux. Ejju, rajtu. Emma No pjaċir bihom, no pjaċir bihom. U għaw min juhu għalih ħares waħda. Teħu għalih, meta bnidem juhu għalih, il-ħajja tiqsar. Meta bnidem, għax teqgħod tieħu kollu ġojb, meta bnidem ma jħux għalih il-ħajja tisma' nafx jgħidilkom. B'dik dak il-motto vera sabiħ Adrian, jiena nirringrazzjak, nawguralek u nu pjaċir li komplejt insir nafek illum. Jena nawguralek għamlunna xaraban, jena mux dejjem narak id-drittax. Daqqankum barda il-kolli dana, pero naħseb bħalma namerin inti l-ek tamela qabli, inti zdom kumpanija l-dawk nis li jinsabu morda tal-istarijiet, zdom il-kumpanija forsi dawk li kunu fuq xogħol
taf inti jkollhom xi il-break tal-bla xejn mill-ħajja, tagħmel ħafna ġiet inti wkoll. Ġifieri hemm min jikkritikak però hemm min ħobba wkoll fek, ġifieri bħal aħna ħabtu wiċċna magħhom dal-affarijiet. Jiena m'iniex qawwi daqshekk naf inti iktar. Issa jien qed nagħmel id-dieta però, ta' Jien għandi bżonn nagħmel Dak li iktar minix minnek. qawwi daqshekk għatlek vera, qed nipprova nagħmel id-diet. Per-każ morru nixtru flimkien, Pepe. Iva vera għandna bżonn. Nirringrazzjak Adrian, grazzi ħej. Grazie, Nicotelli, alkru kollu ta' xarra. Grazie ħafna. Alkru kollu. Anka dawk li ma jidrux ta' wara l-kamera. Dawk li ma jidrux. Nirringrazzjak Adrian. Grazie. Ciao, Ben. Good Grazie night, u good night. Bye bye. Ciao, ciao, ciao.